Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia wieħed li millum il-qudiem se jkun hemm komunikazzjoni diretta b'diskors ċar u kollaborazzjoni sħiħa mal-kaċċaturi u n-nassaba fejn b'rispett sħiħ tal-liġi huma wkoll ikollhom min iwassal il-leħen tagħhom. Dr. Delia qal dan waqt laqgħa li kellu ma' rappreżentanti tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK. Huwa qal li d-demokrazija titlob ukoll li rrieda tal-ħafna il-gvern jibqa' jiġġieled għaliha ukoll barra minn xtutna. Matul din il-laqa, rappreżentanti tal-FKNK iddiskutew mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kif jistgħu jaħdmu flimkien millum il-qudiem favur bilanċ lejn il-ħarsin tal-ambjent u d-delizzju tagħhom. Dan skont il-parametri tal-liġi. Il-President tal-FKNK Joe Pericikalaxxone qal li għall-Federazzjoni huwa importanti li jkunu jafu l-policies tal-partiti. Huwa qal li l-FKNK taħdem bis-sħiħ mhux biss fl-interess tal-kaċċa u l-insib, iżda wkoll favur il-konservazzjoni tal-ambjent. F'kumment li Net News Joe Pericikalaxxone qal li matul il-laqa ġie diskuss kif l-FKNK tista' taħdem aktar mill-qrib mal-Partit Nazzjonalista għal kaċċa u insib legali u sostenibbli. U qal ukoll li l-laqa fetħet il-bibien għall-futur. Wieħed irid iħares lejn il-futur. Għaldaqstant għalija din hija laqa li fetħet il-bibien għall-futur ta' diskussjonijiet iktar sodi, iktar realistiċi u wieħed ikun jaf iktar fejn qiegħed. Għall-laqa mal-FKNK jakkumpanjaw lill-kap tal-Partit Adrian Delia kien hemm ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Jason Azzopardi u l-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Soċjetà Ċivili Herman Schiavone. Id-delegazzjoni tal-FKNK kienet magħmula mill-President Joe Pericikalaxxone, il-Kap Eżekuttiv Lino Farrugia u s-Segretarju Ġenerali Daniel Xriħa.